Bis-suċċess li ksibtu fil-Greċja għamiltuna kburin. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-mexxej Laburista Joseph Muscat meta ltaqa' mal-atleti li ħadu sehem b'suċċess fl-Special Olympics. Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza li wieħed ikun kapaċi jikkompeti u jieħu sehem f'dan il-logħb. Għal Anna Kallejja, direttur tal-Special Olympics Malta, is-suċċess miksub m'għandux jieqaf hawn. Is-suċċess ma jqafx hawn għax is-suċċess ta' dawn l-atleti huwa messaġġ għal dawk kollha li ibatu b'xi kondizzjoni u għandhom xi kondizzjoni li fejn trid tasal. Kallejja saħqet li l-parteċipazzjoni ta' dawn l-atleti huwa dritt assolut u għalhekk jeħtieġ li l-għajnuna tkun kontinwa ħalli aktar żgħażagħ ikunu inċentivati li jieħdu sehem. Bla dubju l-esperjenza għal dawk li jipparteċipaw tibqa' minquxa f'qalbhom u jitkellmu dwarha bi kburija. Esperjenza sabiħa u ħadd pjaċir ma' sħabi. U parteċipajt fil-futbol, fil-sajt, irbaħna silver. Messaġġ ċar ħareġ mingħand wieħed mill-atleti li dawk kollha li forsi jaħsbuha darbtejn dwar il-ħiliet sportivi tagħhom. Jagħmlu bħali u jidqgħu fl-isports, jew futbol jew athletics, jew sports ieħor. Fit-tmiem il-laqgħa l-atleti u d-diriġenti tal-grupp kienu ppreżentati b'tifkira minn mexxej Laburista fil-preżenza tal-kelliem Laburista l-isport Chris Aġus.